Il-Kummissjoni għal ħarsien ta' tfal u adulti vulnerabbli fi ħdan il-Kurja ippreżentat ir-rapport annwali għas-sena li għaddiet. Jirriżulta li fl-2016 din il-Kummissjoni rċiviet 12 ilment dwar forma ta' abbuż fuq persuni minorenni mill-entitajiet illi jaqgħu taħt il-kappa tal-Kurja. Kien hemm ukoll 12 ilment fuq abbuż fuq adulti vulnerabbli. Kien spjegat li dan jista' jkun abbuż sesswali, fiżiku jew verbali. Il-Kummissjoni konkludiet 7 każijiet minn kull fera tul is-sena li għaddiet, iktar minn nofs il-każijiet minn kull qasam. Preżentament hemm 5 qassisin jew reliġjużi li huma restritti minn attivitajiet pastorali minħabba investigazzjoni li għaddejja, kif ukoll persuna lajka. Dan fil-waqt li qassis u persuna lajka diġà twaffqu mill-attivitajiet pastorali wara li kienet konkluża l-investigazzjoni rispettiva tagħhom. Qassis ġeċesan qed jinżamm minn attivitajiet pastorali minħabba li għaddejja investigazzjoni dwar abbuż fuq adult vulnerabbli. Fil-waqt li l-Kummissjoni tħaddam politika li tipprioritizza lil vittma ma teskludix lanqas akkużi mhux minnhom li jistgħu jkollhom ħsara fuq l-akkużat kif spjega il-kap Andrew Azzopardi. Dan fil-waqt li enfasizza l-bżonn ta' nfurzar xieraq ikun x'ikun il-każ u r-riżultat tal-investigazzjoni. Jekk inti m'għandekx infurzar, qed tneħħi biċċa mis-saħħa tiegħek. Allura aħna nemmnu li kull organizzazzjoni għandha bżonn ikollha 4 ferat fejn jidħlu ħarsien ta' tfal. L-unet li jkollhom policy, it-tinet li policy li mhux biss fuq l-iskaffa, it-tinet li jkollhom training, taħriġ professjonali u speċifiku għalihom, li jkun hemm investigazzjonijiet fejn hemm allegazzjonijiet u li azzjoni tittieħed mhux biss mill-awtoritajiet ċentrali li huwa importanti, pero anka mill-organizzazzjoni per se, għax hemm ċertu affarijiet li l-awtorità ċentrali bħala orati ma tistax tagħmel u aħna bħala organizzazzjoni nistgħu internament. U l-aħħar waħda hija li il-persuni li għaddew minn esperjenzi diffiċli jew esperjenzi ta' abbuż għandhom il-libertà li jitkellmu. Intant minn din is-sena l-Kummissjoni għal ħarsien ta' tfal u adulti vulnerabbli se tibda toffri s-servizzi tagħha fosthom taħriġ lil ħaddiema u volontiera li laqdiet li ma jagħmlux parti mill-Knisja sa issa dawn kienu offruti biss l-entitajiet tal-Knisja.